Tfal, f'dawn l-aħħar lezzjonijiet, smajna ħafna dwar id-dnub u dwar li Ġesu jaħfrilna dnubiet permezz tal-qrar. Issa, illum se nagħmlu eksperiment biex nuru dan. Mela, hawnhekk għandna lil Ġesu nadif, sabiħ, abjad mingħajr dnub. Hawnhekk għandna jien jew int bil-magħmudija inħafrilna d-dnub li twelidna bih u ġejna sbieħ u bojot bħal Ġesu. Imma aħna volja nkunu rridu nkunu bravi dejjem, ħafna drabi ma nagħmlux it-tajjeb, imma nagħmlu id-dnub. U ma nibqgħux notfa hekk jekk jien ma bdejtx il-mami. It-tebbajt. Jekk jiena ma nagħmilx il-homework sew, erġajt tħammiġt. Jekk jiena niġġieled maħuti u ma nixxerjax it-toys, erġajt tħammiġt. U nkomplu sejrin hekk, ma ngħidx il-verità, ma nixxerjax ma' ħadd ieħor, ma noqgħodx attent ġol-klassi. U dejjem iżjed nitħamġu bid-dnub. Issa Alla kien jaf li aħna waħedna maħna kapaċi nagħmlu xejn. U għalhekk bagħtilna lil Ġesu, it-tifel tiegħu, ibnu, biex jifdina ngħidu aħna. X'jiġifieri? Ġesu miet fuq is-salib imħabba fina. U minn fuq is-salib Ġesu tabba bid-dnub tagħna, ħafuqu id-dnub tagħna. Biex ħafirulna barra minn hekk, barra li Ġesu fdina, jiġifieri ħafer id-dnub, Ġesu tagħna wkoll il-qrar biex kull meta aħna niċċabsu bid-dnub, immorru fejn il-qassis. Ngħidulu id-dnubiet tagħna, nuru li aħna jiddispjaċina u li se nippruvaw nagħmlu minn kollox biex ma nerġgħux nagħmlu id-dnub. U is-saċerdot f'isem Ġesu jaħfrilna d-dnubiet. Ġesu ikun qed jaħfirhomna imma id-dnubiet tagħna u nerġgħu niġu bojot u sbieħ